Il-migrazzjoni u żona Schengen kienu fil-qofol tal-laqgħa tal-Kunsill tal-Ministri tal-Affarijiet Interni li saret fi Brussell u li għalih attenda l-Ministru Byron Camilleri. Fl-indirizz tiegħu lill-Kunsill, il-Ministru Camilleri qal li triq il-qudiem issa għandha tkun mibnija fuq id-dialogu kostruttiv li ġie propost fil-laqgħa ministerjali Med5 li saret f'Malta il-ġimgħa li għaddiet. Il-Ministru Camilleri fakkar li Malta kienet qed tiffaċċja kriżi ta' migrazzjoni għal diversi snin mal-wasliet irregolari żdiedu b'konsegwenza ta' talbiet kontinwi għas-solidarjetà mill-imsieħba Ewropej. Għal illum is-sitwazzjoni hija differenti. Il-Ministru Camilleri saħaq dwar is-suċċess ta' Malta fl-aħħar snin fit-tnaqqis tal-migrazzjoni regolari permezz ta' investiment akbar fl-awtoritajiet nazzjonali, il-ħolqien ta' unità dedikata għal ritorni u l-impenn imsaħħaħ ma' pajjiżi terzi ewlenin ta' transitu u ta' oriġini. Għalli dawn l-isforzi ġabu riżultati konkreti, tnaqqis ta' 93% fil-waslit irregolari meta mqabbel mal-2019 u proporzjon bejn ritorn u waslit ta' 78% fl-2025. Għalli dan juri li l-progress huwa ċar, Malta m'għadix klassifikata bħala stat membru taħt pressjoni migratorja. Enfasizza li minkejja l-pożizzjoni attwali ta' Malta, il-pajjiż jibqa' impenjat li appoġġja l-istati membri, partikolarment il-pajjiżi l-oħra tal-Med5 fil-waqt tal-bżonn. Intant, wara ġimgħat ta' negozjati, il-Kunsill tal-Ministri wasal għal ftehim dwar il-ħolqien tal-ewwel grupp annwali ta' solidarjetà għall-2026. Permezz ta' dan il-mekkaniżmu l-istati membri identifikati bħala taħt pressjoni migratorja jirċievu appoġġ kemm permezz ta' rilokazzjonijiet jew kontribuzzjonijiet finanzjarji.